Lucien u John Basin. Koppja Maltija li ltaqat mal-Papa Franġisku fl-okkażjoni tal-25 anniversarju taż-żwieġ tagħhom. Fil-jum li sar il-funeral tal-Papa Franġisku, One News tkellem ma' din il-koppja fejn irrakkuntaw l-esperjenza tagħhom. Lucien rakkuntat kif sfortunatament dak iż-żmien kienet għaddejja minn żmien diffiċli u tkellmet ma' saċerdot ħabib tal-familja fejn uraw ix-xewqa li hi u raġel tagħha ikollhom udjenza flimkien mal-Papa fejn min-naħa tiegħu aċċerthom li kien se jibgħat ittra il-Vatikan f'isimhom. Mbagħad f'Jannar irċevejna ittra mill-Vatikan fejn qalilna li se nisimgħu l-quddiesa mal-Papa f'Santa Marta. Smajna l-quddiesa fi-27 ta' Frar tal-2018. Dik il-sena konna sena u 25 sena miż-żewġin. Intqajna smajna l-quddiesa, wara l-quddiesa ħareġ jitlob ftit magħna l-Papa. Min-naħa tiegħu John spjegalna li hu kien tella xi ritratti taż-żwieġ tagħhom sabiex jurihom lill-Papa u kienu qarfuh bil-marda ta' Lucien fejn f'dawk iż-żminijiet sfortunatament ma setax titkellem. Meta mbagħad żammilna idejna jiġifieri ħasset tip ta' fejqan u seta' titkellem wara. John Basin iddeskriva l-karattru tal-Papa bħala wieħed umli u uman. Kien bniedem uman ħafna, bniedem spiritwali, fil-fatt wara l-quddiesa, wara li naħħa l-abiti sagri. Naturalment kien libes il-rob, il-bajda, il-suttana l-bajda, sabbank kważi nofsu vojt u mar jitlob man nies qatar kubtejħ kważi 10 minuti jitlob.